Inselmulkom. Din hija xandira diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu, fejn fid-Djoċesi ta' Għawdex illum il-ħames ħadd tar-Randan l-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma se jirrimexxi il-Via Sagra Djoċesana illi timxi matul l-istazzjonijiet illi jieħdu għal fuq l-olja ta' Ammar. Il-ħsibijiet tal-Via Sagra din is-sena tħejjew minn persuni illi qed jagħmlu esperjenza ta' għarfien u għawmin intern fiċ-ċentru tal-Fondazzjoni Oasi. Sa mill-1991 din il-fondazzjoni imnebħa mill-valuri tal-Vanġelu toffri servizzi ta' prevenzjoni, interventi u trattament frabta mal-abbuż ta' sustanzi ta' droga u alkohol u anki għal vizzi oħra. Fiċ-ċentru tagħha f'Witzara fir-Rabat toffri wkoll servizzi residenzjali għal persuni li jagħmlu programmi ta' riabilitazzjoni. Id-Djoċesi ta' Għawdex illi din is-sena fil-pjan pastorali tagħha qiegħda tiffoka fuq it-tema tat-talb imma wkoll tar-rikonċiljazzjoni ma' Alla, speċjalment permezz tas-sagrament sabiħ tal-qrar, għażlet illi din is-sena dawn l-14 riflessjoni jitħejjew propju minn residenti u klijenti oħra illi qed jagħmlu użu mis-servizzi tal-Oasi. Għalhekk nistednukom lilkom kollha li inaqadtu magħna għal din ix-xandira sew jekk permezz tat-televiżjoni, sew jekk permezz tar-radju jew xi wieħed mid-diversi mezzi soċjali li għandha d-Djoċesi jew il-parroċċi sabiex tingħaqdu magħna f'dan il-mument ta' talb illi se jmexxi l-Isqof ta' Għawdex akkumpanjat mid-diversi rappreżentanti tal-kulleġġ tal-kappillani, diversi kappillani u arċiprieti, bosta saċerdoti u l-membri tal-komunitajiet parrokjali fid-Djoċesi tagħna ta' Għawdex. Matul l-istazzjonijiet, il-fjakli li jakkumpanjaw is-salib quddiem kull stazzjon serin jinġarru propju minn dawk illi kitbu dawn ir-riflessjonijiet jew oħrajn fiħdan il-Fondazzjoni Oasi. Huwa moment sabiħ li l-Knisja f'Għawdex iżżomm kull sena sabiex tidħol iktar f'dan l-ispirtu ta' għaqda mal-Mulej Ġesu illi għalina jimxi it-triq tas-salib. Mija aħna wkoll nimxu din it-triq. Il-kor Djoċesan taħt id-direzzjoni ta' Dorjen Portelli sejjer janima permezz tal-kant dawn l-14 il-stazzjon tal-Via Sagra. Malli din il-mixja tasal fuq l-olja ta' Ammar, sejra tiġi imbirka wkoll mill-Isqof inizjattiva ġdida li ħa is-Santwarju ta' Pinu, dak illi jiftaħ eremitaġġ xkejken propju qrib l-anfiteatru li hemm fuq l-olja ta' Ammar. L-istess post li fih l-Isqof aktar tard jagħti il-barka sagramentali. Dawn l-istazzjonijiet fil-parti l-kbira tagħhom huma magħmula minn statwi tal-irħam illi jinħadmu fi Pietrasanta, Carrara, l-Italja, fuq disien ta' Alfred Camilleri Cauchy. Xogħlijiet mill-isbaħ illi iżejnu din il-Via Sagra u li jiġbdu tant u tant devoti matul is-sena kollha. L-ewwel stazzjon b'differenza huwa wieħed mill-20 mużajk illi iżejnu it-suntir tas-santwarju u propju jirrappreżentaw il-misteri tar-Rużarju Mqaddes. Propju kif nafu wieħed minn dawn il-misteri fost il-misteri tad-dawl ifakkar it-twaqqif tal-Ewkaristija. U appuntu l-ewwel wieħed li qed taraw ukoll fuq l-iscreens tagħkom f'din il-Via Sagra li mhijiex il-Via Sagra tradizzjonali li nsibu f'ħafna mill-knejjes tagħna. Imma hija Via Sagra biblika. Appuntu għaliex kull wieħed mill-istazzjonijiet huma stazzjonijiet li huma bbażati fuq il-ġrajiet li jagħtuna l-Evanġelisti fir-rakkont tal-Passjoni u li se nisimgħu f'ħatt il-Palm bħallum ġimgħa meta jiġi rakkontat lilna wieħed minn dawn il-passju propju meħud mill-Evanġelista Marku, ir-rakkont tal-Passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu. Kif tistgħu taraw bosta huma dawk illi inġabru fuq it-suntir tas-santwarju sabiex jakkumpanjaw lill-Isqof f'din il-mixja sabiħa. Intom ukoll li qed isseguna minn djarkom, speċjalment il-morda u l-anzjani
Nistennukom biex tinaqdu spiritualment f'din il-mixja li hija dejjem mixja ġdida għaliex hija l-mixja tal-ħajja tagħna fl-aħħar mill-aħħar. Dak illi għamel il-Mulej Ġesu meta għalina refa s-salib minant Pilatu sal-Kalvarju, nagħmlu aħna wkoll fil-ħajja tagħna bid-diversi esperjenzi ta' tbatija illi inevitabilment inġarbu. Il-Mulej Ġesu jinsab magħna iġor is-salib. Imma s-sabiħu illi din il-mixja, kif naraw f'din il-vija sagra biblika ta' fuq ta' Ammar, ma tintemx bid-difna ta' Ġesu, imma tintem propju bil-qawmien. L-aħħar statwa, l-aħħar ġbija li se nikkontemplaw matul din il-mixja hija propju dik li turi lil Ġesu irxoxt jidher lill-ewwel xut tal-qawmien, Marija ta' Magdala. Għalhekk eżies telespettaturi u semmija inaqdu magħna għal dan il-moment għażiż, nieħdu sehem b'mod kemm jista' jkun ħaj u dan qed nippruvaw nagħmluh billi ngħinukom ukoll fuq l-screens dak illi ħataraw imma wkoll dak illi ħatisimgħu. Il-kant f'dan iż-żmien qaddis tar-Randan, it-talbiet imħejja kif edna flimkien mal-esperjenzi riflessjonijiet mill-Fondazzjoni Oasi u dawk li jagħmlu użu mis-servizzi tagħha u anki x-xeni sbieħ tal-kampanja Awċija illi minn fuq l-għolja ta' Ammar wieħed jista' jieħu idea sabiħa u ċara tagħha għaliex għandek viżjoni prattikament tad-dawra ta' Għawdex kollu. Issa bil-mod il-mod nidħlu għal dan il-moment sabiħ u għażiż, inħeġukom biex issegwu u titolbu flimkien magħna. Natu bidu għal din it-talba tal-Vija Sagra. Istedinkom biex ninġabru fis-skiet u ninġabru anki hawnhekk lejn in-nofs biex nagħmlu din il-mixja tagħna flimkien. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Ħuti, hekk kif din is-sena fid-djoċesi tagħna qed nirriflettu fuq is-siwi tat-talb, kif ukoll fuq l-għana tas-sagrament tar-rikonċiljazzjoni illi fih tidher l-imħabba kbira tal-Missier illi fibnu Ġesu ma qatt jaħfer lill-umanità midimba, ejjew nimxu wara li mallem tagħna fit-triq tal-passjoni. Il-kol mobbija bislaleb tagħna, aħna u nirriflettu imdawlin mill-ħsibijiet u d-batijiet imħejjija minn persuni illi qed jagħmlu esperjenza ta' għarfien u għawmien intern fiċ-ċentru tal-Fondazzjoni Oasi. Mulej Ġesu li bil-passjoni u l-mewt u l-qawmin tiegħek lill-umanità midruba mid-dnub erġajt ħabbibta mal-Missier għatina l-grazzja tal-konverżjoni sinċira. Marija Om ħanina, li mxejt ma jibnek it-triq li waslitu għal-Kalvarju u issa ħibt fil-fidwa li kisbilna fuq is-salib glorjuż. Għamel li aħna u nimxu miegħek din il-Vija Sagra, qalbna wkoll timtela bil-modrija u l-imħabba għal-ħutna li jinsabu taħt il-madmat tal-vizzju. Fidi vera li Alla u kollu tiba u modrija u ma jrejċ il-mewt tal-midneb
imma li jindem u jgħix. L-ewwel L-ewwel stazzjon. L-aħħar ikla mad-dixxipli. Qari mill-Vanġelu skont San Ġwan. Qabel il-festa tal-Għid, billi kien jaf Ġesu li waslet is-sija tiegħu biex jgħaddi minn din id-dinja għalant il-missier u li kien ħab lil tiegħu li kienu fid-dinja ħabbhom għall-aħħar. Kienu qegħdin għall-ikel. Ix-xitan kien ġa webbel lil Ġuda ta' Xmun l-Iskarjota u daħħallu f'rasu li jitradih. Ġesu qam minn fuq il-mejda, neħħa l-mantar minn fuqu, ħafar dal u rabtu ma' qaddu. Imbagħad ferra l-ilma fil-lembija u beda jaħsel saqajn id-dixxipli u jixxuttaħħomlhom bil-fardal li kellu ma' qaddu. Wara li ħaslilhom saqajhom, libes il-mantar u reġaqat fuq il-mejda u qalilhom: tafu x'għamiltilkom? Intom issejħu li l-imgħallem u l-mulej u tgħidu sew. Għax hekk jien, mela jekk jien li jien il-mulej u l-imgħallem ħsiltilkom saqajkom, hekk intom għandkom taħslu saqajn xulxin. Kif Ġuda ta' Xmun l-Iskarjota daħal f'rasu li jitradixxi lil Ġesu, jiena wkoll ittradejt lil dawk il-persuni li huma l-aktar qrib tiegħi bħal ġenituri u oħti. Minħabba l-vizzju ikraħ jiena kont dajjef u sraqt, gdibt, kif ukoll immanipulajthom. Iżda l-ġenituri u oħti xorta baqgħu jħobbuni u minkejja d-djufija tiegħi xorta kienu hemm u tawni s-sapport tagħhom. Mulej, fl-aħħar ċena, int ħallejt lilek innifsek bħala donna lija fl-Ewkaristija. Lotja tiegħek innifsek għalija. Enni sabiex jiena wkoll insir rotja għall-oħrajn, anki għal dawk li jagħmluli xi azzjoni ħażina. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Obża ta' kuljum għatina llum Għafrinna d-nubietna ma naħfu l-minuħati għalina, daħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għadisa Marija Malla, tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħnalina u l-maħfra tad-dubietna għatina. It is
It-tieni stazzjon. Ġesu jitlob fil-ġnien taż-żebbuġ. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Imbagħad ħareġ u mar bħas-soltu fuq l-għolja taż-żebbuġ. U d-dixxipli wkoll marru miegħu. Kif wasal hemmhekk qalilhom itolbu li ma tidħlux fit-tiġrib. Imbagħad tbiegħet minnhom daqs tefa ta' ġebla. U nxteħed arkubtejh jitlob u jgħid: Missier, jekk inti trid warrab minni dan il-kalċi, iżda tkun magħmula r-rieda tiegħek u mhux tiegħi. Derlu anġlu mis-sema biex jagħmillu l-qalb. Biża' u paranojja. Tkun taf li qiegħed fil-ħażin u tibqa' tibża' toħroġ barra. Titwerwer min nies, taħrab minn dawk stess li jkunu jħobbuk. Jinħoloq biża' ġo fik u tibda taħseb li qed jgħidu fuqek meta dan ma jkun xejn minnu. Mulej, intu kol ħassejt element ta' biża' f'dan il-mument tant importanti għalik u għalija. Imma id-determinazzjoni tiegħek biex tagħmel ir-rieda tal-missier kienet akbar minn kull sentiment uman ieħor. Enni biex fil-mumenti li fihom inħossni mbeżza, inħoss ukoll il-qawwa tiegħek li tagħmilli kuraġġ. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min u ħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-denja. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sina Ġesu. Mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna għatina. It-tielet stazzjon. Ġesu jitraddixxi lill-imgħallem tiegħu.
Qari mill-Vanġelu skont San Mark. Minnu fih kif kien għadu jitkellem, wasal Ġuda, wieħed mit-tnax, b'ġema' nies miegħu, armati bis-sjuf u b'saten, mibgħuta mill-qassisin il-kbar u mill-kittiba u x-xjuħ. Malli imbagħad wasal, baqa' sejjer fuqu u qallu, Rabbi, u biesu. Huma meddew idejhom fuqu u qabduh. Kemm il-darba kont qiegħed f'relazzjoni ma' persuna oħra u din itraditni għal xi ħadd ieħor. Jiena wkoll għamilta. Kont f'relazzjoni ma' persuna u tradejta ma' oħra. Minħabba l-addiction kont immur kontra l-kelma tiegħi stess. Ngħid kontinwament ġurnata wara oħra li mhux ser nuża droga u nispiċċa nuża xorta waħda. Kemm il-darba mulej, jiena wkoll ittradejt lill-oħrajn fosthom lil persuni eżis għalija. Daqstant ieħor ġieli ħassejt nittraduta minn persuni li ma stenejtix minnhom. Aħfirli mulej, u għatini l-imħabba tiegħek bħala mediċina li tfejja. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La daħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulej ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna għatina. Ir-raba' stazzjon. Ġesu ikkundannat għal mewt bla ħtija. Qari mill-Vanġelu skont San Mattew. Qalilhom Pilatu, u x'nagħmel b'Ġesu li jgħidulu l-Messija? Weġbuh il-koll, salbu, u staqsihom, imma x'għamel ħażin? Huma aktar bdew jgħidu u jgħidu salbu. Imbagħad telqilhom lil Barabba u lil Ġesu wara li taħ is-swat tajulhom biex isalbuh. Xi kultant neħodha kontra Alla minħabba sitwazzjoni ta' missieri,
peress li ilu 9 snin li sofra stroke. Illum il-ġurnata minħabba din il-kundizzjoni ma jistax ikellimni. Qed ibati bl-ikraħ. Aħjar mejjed milli hekk. Din il-ħaġa hi kastig kbir għalija li jrid jikellimni u ma jistax. Xi kultant niddubita Alla hemmx għal kulħadd. M'għandi xejn kontra Alla, imma almenu seta' jħallih jitkellem, mhux lanqas kelma. Salib kbir wisq biex inġorru. Għalfejn mulej dibatija. Huwa misteru għalija li nies innoċenti u blaħtija jkollhom ibatu. Intu koll li kont blaħtija kellek issofri dbatija bla qis. Għatin il-qawwa biex quddiem dan il-misteru nibqa' nemmen fik minkejja kollox. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna lina u maħfra tan-nubietna għatina. Il-ħames stazzjon. Ġesu jiltaqa' ma' ommu. Qari mill-Vanġelu skont San Luqa. Xmun berikom u qal lill-ommu Marija, ara, dan se jġib il-waqa u l-qawmint ta' ħafna f'Iżrael. Se jkun sinjal li jmerruh u inti wkoll sejf jinfidlek ruħek. Kemm weġġet ommi għax ġalta tgħaddi minn dbatija kbira minħabba l-azzjonijiet u d-deċiżjonijiet ħżiena tiegħi. Weġġajta ħafna meta bdejt nieħu droga. Bdiet tarani sejjer lura bis-sekondi. Bdejt nitlef il-karattru veru tiegħi u ma' żmien spiċċajt b'ħafna problemi mal-ġustizzja. Sa kien hemm żmien fejn spiċċajt il-ħabs. Meta kienet tiġi tarani, kienet taqsam li qalbi għax l-uġieħ kien jidher f'għajnejja.
nofrilek mulej lil tant ġenituri li jibatu minħabba l-azzjonijiet ta' wliedhom. Fuq l-eżempju ta' Ommok Marija, ejnhom ikomplu jafdaw fik u fl-imħabba tiegħek. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull deni. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna għatina. Sitt stazzjon. Ġesu jaqa' taħt is-salib. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. U tabba bid-dnubietna sa fuq is-salib biex aħna immutu għad-dnubiet u ngħixu għall-ġustizzja. Bil-ġrieħi tiegħu intom fiqtu. Il-vizzju ħallini bla saħħa. Kien b'saħħtu aktar minni u ma kellix kontroll fuq l-użu ta' droga. Meta bdejt inżid, kien qisu daħal ix-xitan ġo fija. Tant kemm id-droga ħadet kontroll tiegħi li telet fuqi u afġitni minn kull naħa. Ħadit li saħħti mentalment, fiżikament, spiritwalment. Kif tista' tibqa' tħobba xi ħaġa x'intara mhix minn xi xaddietek? Ħaġa waħda għandha, kollox ħażin. Ma tġibx li finkwiet, dwejjaq, ġlied, taħbit, spejjeż, nuqqas ta' saħħa, depressjoni, titħassar lilek innifsek, titraskura, rabja, stress, biki, ejdli, kif tista' tibqa' tħobba? Kemm il-darba nħossni se niġġarraf taħt il-pis ta' dbatija u ta' dnub tiegħi. Enni mulej biex bħalek inqum u nġorr is-salib faqda waħda miegħek. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull deni.
Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħna lina u l-maħfra ta' dubietna għatina. Is-seba' stazzjon. Ġesu jiltaqa' man-nisa ta' Ġerusalemm. Qari mill-Vanġelu skont San Luqa. Imma Ġesu dar lejhom u qalilhom: Nisa ta' Ġerusalemm, mhux lili ibku, iżda ibku lilkom infuskom u lil-uliedkom. Għax jekk dan kollu qegħdin jagħmluh lit-zokk meta għadu aħdar, mela xi jsir minnu meta jinxef. Niftakar kif kont inġib ruħi meta kont għadni fi triq bil-problema ta' droga. Kont noqgħod nipprietka lin-nies l-oħra fuq kemm qed jagħmlu ħażin għax qed jużaw id-droga. Kont nipprova nġibhom konxi fuq l-ħsara li tagħmillek, imma qatt ma kont kapaċi nipprattikah jien dak li kont ngħid lil ħadd ieħor. L-istess fuq il-kumpanija ħażina, kont ngħid għal ħadd ieħor, mentri jien kont nagħmilha mal-agħar kumpanija li teżisti. Min jaf kemm il-darba mulej waqaft nitħassar lill-oħrajn u rajt il-miżerja tal-oħrajn, waqt li fl-istess ħin ma ntbaħħx li jien ukoll fini x'nitħassar minħabba l-ħażen tiegħi. Enni mulej biex inkun kapaċi inħares lejja nnifsi l-ewwel u nħalli l-grazzja tiegħek tibdilni għall-aħjar. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru l-menu ħati għalina. La daħalniex fit-ġri, iżda ġlisna kull denija. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla,
itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna għatina. It-tmin stazzjon. Xmun minn Ċirene jgħin lil Ġesu jerfa' is-salib. Qari mill-Vanġelu skont San Luqa. Huma u sejrin bih qabdu wieħed jismu Xmun minn Ċireni li kien ġej lura mir-Raba u qabbewh bis-salib biex iġorru wara Ġesu. Din il-ġrajja inqabbilha ma' esperjenza li kelli u li għadni għaddej minna sissa. Għalkemm jien ilni 18 il-sena nġorr is-salib, ommi xorta waħda baqgħet sal-ġurnata tal-lum tgħinni nġorr is-salib tiegħi u tagħtini l-kuraġġ biex is-salib tiegħi inħossu naqra eħfef minn dak li jiżen. I tipprova tenni nibqa' klin kemm jista' jkun. Grazzi Mulej ta' kemm tibat li persuni f'ħajti li bħal Xmun iċ-Ċirenew jenuni nġorr is-salib. Niftakar li jiena wkoll irrid inkun Ċirenew għall-oħrajn. Ibda minn dawk li huma l-aktar qrib tiegħi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Affrilna d-dubietna bħalma naffru lil min hu ħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna kull danija. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna għatina. Gloria
Id-disa stazzjon. Ġesu imneżza minn ħwejġu. Qari mill-Vanġelu skont San Mattew. Meta waslu f'post jgħidulu Golgota, iġifieri post il-qorrija, tawh jixrob imbit b'taħlita morra. U daqu imma ma rridx jixorbu. Imbagħad salbuh u qasmu ħwejġu bejniethom billi tellawhom bix-xorti. Ħassejtni mneżza u mingħajr ħwejjeġ. Meta drogja ħatfitni taħt idejha. Ħaditli kollox. Weġġetni. Saħansitra kelli nistaħba mis-soċjetà. Ħaditli l-iżjed affarijiet li huma l-qalbi. Il-familja, ir-relazzjonijiet, il-valuri u saħansitra it-tama għal xiex qed ngħix. Is-soċjetà warbitni. Id-droga ġabitni skjaf tagħha u tagħha biss. Ma kien fadalli xejn, lanqas kontroll tiegħi nnifsi. Sakemm Alla tani s-saħħa biex nitlob l-għajnuna. Issa qed nara xaq ta' dawl. X'umiljazzjoni nħoss mulej meta ħadd ieħor ineżżali id-dinjità tiegħi b'xi kelma jew azzjoni ħażina. Ikolli aptit nivvendika ruħi. Imma l-eżempju tiegħek jallimni nintelaq f'idejn il-missier anke f'dawn il-mumenti. Għatini l-umiltà meħtieġa biex nibqa' soda. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, affrinna ddubietna għal ma nafru li minnu ħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Alla, titlob għalina mid-dibin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħnalina u l-maħfra ta' tnubietna għatina. Yeah.
L-10 stazzjon. Ġesu imsammar mas-salib. Qari mill-littra ta' San Pawl Apostlu lil Kolossin. Jien issa nifraħ bid-tbatijiet tiegħi minħabba fikom, għaliex bihom jien ntemm f'ġismi dak li jonqos mid-tbatijiet ta' Kristu għal ġisem tiegħu li hu l-Knisja. Kemm jissalbu għalija tal-familja biex jgħinuni noħroġ mill-vizzju. Iħallsuli l-flus biex ma jarawnix fl-inkwiet u joqogħdu neqsin huma minħabba fija. Fl-istess waqt jien ukoll issallabt dejjem bla flus, bla ħbieb u bla fidi fija nnifsi. Mulej, is-salib ibeżżani. Tiġini t-tentazzjoni li naħrab minnu u mhux nissallab miegħu. Enni nħaddan determinazzjoni is-salib tal-ħajja tiegħi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna Ta' kuljum għatina llum affrilna d-dubietna bħalma nafru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull denja. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija u Malla, itlob għalina mid-dilbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna għatina. Il-11 il-stazzjon. Ġesu imut fuq is-salib. Qari mill-Vanġelu skont San Luqa. Għal-ħabta tas-sitt waqgħet dalma kbira fuq il-pajjiż kollu sad-9 sija għax ix-xemx iddalmet. Il-velu tas-santwarju iċċarrat min-nofs. Imbagħad Ġesu għajjat għajta kbira u qal: Missier, fidejk jien nerħi ruħi. U kif qal hekk ħarġet ruħu. Iċ-ċenturjun meta rax ġara beda jifaħħar lill-Alla u jgħid: tassew li dan bniedem ġust. U n-nies kollha li kienu nġabru hemm biex jaraw, meta raw dawn il-ġrajja, reġgħu lura jħabbtu fuq sidierhom. 5 snin ilu mietli l-aktar tziju favorit tiegħi. Minn hemmhekk bdew jiżdiedu l-iskużi li bdejt inġib biex nuża.
Il-konsum spara l-fuq, għax kont nirraġuna li ħajja waħda għandi, allura jaqbel ingawdi kemm niflaħ. Dan peress li kont rajt il-mewt ta' tiegħu illi kien għadu kif joħroġ bil-pensjoni u miet ta' età żgħira. Kont irraġunajt niġi fid-dinja fejn inqatta' għomri naħdem u mbagħad x'in jasal iż-żmien biex noħroġ bil-pensjoni nista' nispiċċa marit u ma ngawdija xejn il-ħajja bla xogħol għax il-marda teħodli ħajti. Mela bdejt naħseb aktar kif ser niddeverti permezz tal-abbuż tad-droga. Il-mewt tiegħek mulej tfisser il-ħajja tiegħi. Aħfirli ta' kemm il-darba ma kontx grat għal dak li għamilt miegħi. Enni biex bħalek imut għal dak li hu tad-dinja, ħalli ngħix fik. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna għatina. Itnax-il stazzjon. Ġesu imniżżel minn fuq is-salib. Qarib il-Vanġelu skont San Mark. Kien ġa sar fil-għaxija u billi kien jum it-tħejjija, jiġifieri lejlet is-sibt, Giuseppi minn Arimatija, membru magħruf tal-Kunsill li hu wkoll kien jistenna s-saltna ta' Alla, għamel il-ħila, daħal quddiem Pilatu u talbu il-ġisem ta' Ġesu. Pilatu staġġeb li kien ġa miet, bat għaċ-ċenturjun u staqsih jekk inxielu li miet. Meta mbagħad sar jaf mingħand iċ-ċenturjun,
Ta' il-ġisem ta' Ġesu lil Giuseppe. Ħassejt li spiċċat id-dinja meta niżilt lil binti stess u kelli ngħidilha kollox f'ħin qasir qabel ma jingħala l-qabar. Ħassejtni fallut u bla tama li ngħix. Id-droga serqitli id-dinjità tiegħi, ma ħallitnix inkun missier u nagħti s-sapport tiegħi. Minflok, id-droga iżjed u iżjed ħatfitni taħt idejha. Għażilt li nibqa' nitkellem ma' droga flok inkun ma' ġenb binti waqt li kienet qiegħda tiġġieled ma' ħajjitha. Mhux darba jew darbtejn irnexxiela tirbaħli d-droga. Biss issa iddeċidejt li din id-darba nitfina darba għal dejjem jiena jaqa' rrieqa droga misħuta. Mulej, sikwit ngħaddi minn sitwazzjonijiet li fihom inħossni bla tama, qalbi maqtuwa. Il-mewt donna rebħet fuq il-ħajja, id-dlam fuq id-dawl. Propju f'dawn il-momenti enni biex ma nitlifx it-tama. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubitna għatina. It-13 il-stazzjon. Ġesu mitfun f'qabar ġdid. Qari mill-Vanġelu skont San Mattew. Giuseppe ħal ġisem u kefnu fl-iżgħar nadif. Edu fil-qabar ġdid tiegħu li kien ħaffer fil-blat. Gerbeb ġebla kbira fid-daħla tal-qabar u telaq. Ommi mietet ta' 54 sena. Mietet bil-kanċer li ħakimha fi 3 postijiet differenti. Id-batija li għaddiet minna qabel ma mietet kienet ta' dwejja u ta' niket kbir. Imma ommi marret id-dinja l-oħra u issa qiegħda fejn il-mulej. Nofrilek mulej lil tant persuni li waslu lill-leżis tagħhom sal-qabar u għadhom sal-lum ibatu mill-firda li l-mewt iġġib magħha. Għatihom int il-faraġġ li jeħtieġu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art.
خبزنا ta' kuljum atina llum, affrilna d-dubietna bħalma naghfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda ħlisna minn kull danija amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija li mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna għatina. L-14 il-stazzjon. Ġesu rebaħ fuq il-mewt. Qari mill-Vanġelu skont San Ġwan. Kif qalet hekk, Marija ta' Magdala daret lura u rat lil Ġesu wieqaf. Iżda ma ntebħitx li kien Ġesu. Ġesu qalilha, Mara, għalfejn qiegħda tibki? Lil min qiegħda tfittex? Hi ħasbet li kien il-ġardinar u qaltlu, Sinjur, jekk ħadtu int minn hawn, għejdli fejn qiegħdtu u jiena nġibu lura. Ġesu sejħla, Marjam. Hi daret u qaltlu bil-ludi, Rabbuni, jiġifieri Mgħallem. Ġesu qalilha, la tmissnix, għax għadni ma tlajtx għand il-missier, imma mur għand ħuti u għejdilhom li se nitla' għand il-missier u missierkom, Alla tiegħi u Alla tagħkom. Meta kont fil-ħajja tal-użu, ma kienx qatt baqali tama li jista' jkolli ħajti lura. Kont tlift kollox. Ix-xogħol, il-flus, l-irġulija, l-onestà, is-sinċerità, l-umiltà. Insomma, ma kienx qatt baqali spiritwalità pożittiva. Kont ippruvajt diversi modi biex inwaqqaf l-użu tiegħi. Bħal ngħidu waħda ninqafel ġewwa, inwarrab lil kulħadd, naħlef miegħi innifsi li mhux ser nerġa' nuża iżjed. Kollox ippruvajt, iżda xejn ma ħadem. Ġejt dari mal-ħajt u b'hekk dħalt fl-ewwel programm tiegħi f'Mejju li għadda. Iżda kważi wara 3 xhur kont tkeċċejt u spiċċajt erġajt użajt id-droga.
Erġajt tħalt fil-programm għat-tieni darba fl-4 ta' Diċembru. Għad għandi jittama li blajnuna ta' Alla nasal. Nemmen mulej li wara din il-ħajja hemm il-ħajja tad-dejjem miegħek. Il-ħajja ta' din id-dinja ma nħossix timlieli dak il-vojt li hemm fil-qalb tiegħi. Nipprova kemm nipprova u nfittex kemm infittex, qatt ma nista' nsib il-paċi jekk mhux f'dak li hu etern. Missierna li int fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għaffrilna dubietna, bħalma naffru lil minu ħatja lina, la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna minn kull deni. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija li mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dubietna għatina. Christe,
Issa, Monsignor Isqof, sejjer ibierek l-eremitaġġ xinejdi hawnhekk kif tafu waħda mill-kmamar li kienet tintuża bħala stor qegħdin fis-sena tat-talb u għalhekk sibna li din il-kamra li sejjer ibierek issa li fija hawn l-ikona ta' trasfigurazzjoni tal-Mulej Ġesu, din il-kamra sejra tintuża biex min ikun irid ikellem lis-Santwarju ta' Pinu natuh anke ktieb ta' kif għandu jitlob u jista' jgħaddi nofs ta' nar hawnhekk waħdu fiskiet fuq din l-olja jitlob. Infatti anke l-eremitaġġ ġien l-isem tiegħu huwa fuq olja. Għaliex kien Ġesu innifsu li jtella lid-dixxiepli u jtella lilna fuq olja biex fiskiet nagħmlu esperjenza u nisemgħu il-leħen ta' Ibnu l-Għażiż. Huwa l-leħen tal-Mulej li għandu l-qawwa li jdawwal it-tlamijiet tagħna. Ekk, u għalhekk ejjew ninaqdu f'din it-talba mal-Monsignor Isqof u nitolbu għal dawk kollha li sejrin jagħmlu użu minn dan il-post biex hekk anke din l-olja tammar tkompli tkun dejjem il-post tat-talb. Għatti widen Mulej Alla tagħna mill-amara mqazza tiegħek u mit-tron tal-glorja tas-saltna tiegħek u fil-ħnina tiegħek ibgħat il-barka tiegħek fuq din l-ikona u fuq dan l-eremitaġġ. Bit-tiswib ta' dan l-ilma berika u qaddisa. Għatija l-qawwa tal-fejqan li jbiet kull mart, ħasen u tfixkil tax-xitan minn daw kollha li jiġru lejja u jitolbuk qudiema. Dan nitolbuhulek u lejk induru ħatkun dejjem mismuwa u milquwa it-talba tagħna. Amen. Għal-grazzja u l-ħnina ta' ibnek il-waħdini li bih inti mbierek u bl-ispirtu qaddis tiegħek li jagħti l-ħajja issa għal dejjem ta' dejjem. Amen. Inkantaw flimkien innu Ewkaristiku biex nilqgħu lil Ġesu sagramentat fuq l-artal u nirċievu l-barka sagramentali. U Alla, meta ibnek intrefa fuq is-salib, intrit li ommu tiqaf ħdejh u tbati miegħu. Għati lill-Knisja tiegħek li tissieħeb mal-Verġni Marija fil-Passjoni ta' Kristu biex flimkien magħha tieħu sehem ukoll fil-qawmien tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għal benefatturi ta' din l-istituzzjoni illi tilqa' l-żgħażagħ tagħna biex tgħinhom jerġgħu jaqbdu triq tal-ħajja
biktar qawwa u enerġija, b'tama li jistgħu jirrealizzaw ruħhom ikunu kuntenti fil-futur. Nitolbu għal dawk kollha kemm ħajjin kif ukoll mejtin li jaħdmu għal futur tas-soċjetà tagħna Awċija u Maltija. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-art. Għafrilna d-bietna, bħalma naħfru l-minuħati għalina, l-addaħannix fit tiġrib, izdeħli. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jistriħu fis-sliem. Amen. Nitolbu u Alla inti f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejt ilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Omm Alla Marija Santisma, imbirek l-Immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema. Birek l-isem ta' Marija Verġni u birek San Giuseppe Paruska stismu taħħa, birek Alla flanċi u l-qaddisin kollha tiegħu. Aspira
nixtieq nieħu l-okkażjoni kif qegħdin hawnhekk mixburin qabel ma nitilqu lejn id-dar biex nirringrazzjaw lil dawn iż-żgħażagħ li preparawlna verament via sagra li messet il-qalb ta' kulħadd u nixtieq li flimkien nagħtuhom ċabċipa kbira. Trid tkun ċabċipa ta' inkoraġġiment lilhom u lil kull min għaddej minn sitwazzjoni simili. Dawn huma sempliċement ftejt biż-żgħażagħ tagħna li fil-parti l-kbira tagħhom kif tafu intom qegħdin jaffaċċjaw problemi simili li aħna l-adulti u xek mhux dejjem konna biżżejjed attenti biex ma nħallulhomx soċjetà perikoluża. Ippermettu li nirringrazzja lil Dun Manuel Cordina li kien jara mill-bogħod u li waqqaf din il-Fundazzjoni Oasi. Nirringrazzja lil Mr. Noel Sherry li bħalissa huwa CEO ta' din il-fundazzjoni lid-diretturi. Imma nirringrazzja wkoll il-ħaddiema kollha, social workers, psychologists, it-tabib, it-tobba li jżuruhom, lil kull min jaħdem u jistinka f'din l-istituzzjoni. Ippermettu li nirringrazzja wkoll il-żewġ saċerdoti, Dun Noel De Bono u Dun Samuel Grek, fost oħrajn flimkien ma' saċerdoti oħra illi jżuru din l-istituzzjoni biex jgħinu lil dawn iż-żgħażagħ tagħna. Jalla l-mulej ibirek din il-ħidma, iwettaqa u jseddaqa, mod speċjali fi żmien li qed ngħixu fejn din id-diffikultà, din l-esperjenza ta' droga qiegħda kull ma jmur tkisser il-ħajjiet tan-nies. Grazzi ħafna tal-partiċipazzjoni tagħkom, tas-sem tagħkom, grazzi lis-Santwarju ta' Pinu, Father Gerard, grazzi lil dawk li ħadu ħsieb il-jaqraw, il-qarrejja, il-kor, daw kollha li organizzaw anki biex għamlu l-PA system mal-muntanja, daw kollha li ħaddu ħsieb biex din il-via sagra setet tkun moment ta' talb għalina l-koll. Inħeġġiġkom biex issa jekk Alla jrejt meta jibda tridu tal-lejt, ġifieri 5 ix-xirka, il-ġimgħa l-kbira u l-velja tal-lejt tkunu preżenti fil-knejjes tal-parroċċi tagħkom. Grazzi u lejla tajba. Kontu maħna l-din tira diretta fuq l-olja ta' Ammar fejn mxejna triq ta' salib mejjuna minn dawn l-esperjenzi, riflessjonijiet u talb il għaw putna li qed igawdu mis-servizz tal-Fondazzjoni Oasi. Jew nitolbu għalihom u matul il-ġimgħa mqatta li qed fil-qalb tagħna qegħdin jibgħu l-ħajja tagħhom. Inkompli hawn ieħor ikollna dividi mill-Santwarju ta' Pinu. Inkomplu nsellmu lill-Omna Marija bil-kant tas-Salve Reġina. Allora,